Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Waqt li l-Partit Laburista qed jorganizza Open Day fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista nhar il-Ħadd li ġej bejn l-10 ta' filgħodu u s-satejta wara nofsinhar, 3 uffiċjali mill-Friaj fih dan l-istess partit appellaw lil pubbliku biex jattendi għal din l-attività speċjali. Nikita Zammita Lamango, President tan-Nisa Laburisti, Elaine De Giorgio, Chairperson ta' Idejat, u Ġorfin Buġejja, President taż-Żgħażagħ Laburisti, tawna l-fehmiet tagħhom u spjegaw x'jistgħu jistennew dawk kollha li se jattendu, inkluż l-opportunità li jiltaqgħu mal-Prim Ministru u mexxej Laburista Dr. Roberta Bela. Fl-istess okkażjoni wkoll se tkun miftuħa esibizzjoni storika b'fatti mit-twelid tal-Partit Laburista li kienu għadhom mhux magħrufa sal-lum waqt li kulħadd jieħu tifkira kommemorattiva. Nħedġu n-nis biex jinaqdu maħna nar il-ħat li ġej għanna l-Open Day ġewa il-ċentru Nazzjonali Laburista, zaza, ħanzjani, nisa, kullħat huwa welcome li ġi jiltaqa' magħna mill-ferat kollha, ovvjament ħajkollkom iċ-ċans iltaqgħu ma' diversi nies mill-Partit Laburista, l-Amministrazzjoni, il-Prim Ministru stess, u se jkun hemm anke tifkira żgħira għal min se jingħaqad magħna wkoll. Iċ-Chairperson ta' Idejat stqarret kif il-Partit Laburista u b'saħħtu minħabba l-membri tal-ferat tiegħu u qalet kif hu ferm sabiħ li jkun hemm għaqda bejn il-membri lesti biex jaħdmu favur il-Partit Laburista. Idejat jew ukoll parti mill-Partit Laburista u allura inaxil daw kollha li forsi għandhom ukoll ħsibijiet jew idejat ġodda li jixtiequ jwasslu lill-Gvern jwasslu l-Partit Laburista sabiex jersqu fiġin tagħna u aħna nkunu nistgħu wkoll inresqu dawn il-ħsibijiet lill-Partit Laburista. Matul l-Open Day se tissokta wkoll il-kampanja Renew li għadha kemm tnediet biex tiġi mġedda sħubija jew jintlaqgħu membri ġodda fil-Partit Laburista inkluż żgħażagħ. Il-ħadd tkun okkażjoni interessanti fejn dawk li se jżuru ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista se jkollhom l-opportunità li jiltaqgħu mal-attivisti tal-partit, mal-membri tal-ferat fost l-oħrajn illi nkunu fiċ-Ċentru Nazzjonali nuruhom minn fejn noperaw, nuruhom fejn iltaqgħu bħala ferat u kollhom l-opportunità li wkoll jissibħu membri fih dan il-Partit Laburista u anke jibdew jinvolvu fil-ferat fost l-oħrajn il-ferat tagħna taż-żgħażagħ li matul is-sena naħdmu sabiex inkunu il-vuċi taż-żgħażagħ Maltin u Għawċin.